Ir-replika tal-Prim Ministru Robert Abela fil-Parlament it-tlieta filgħaxija trattat bosta aspetti kruċjali f'pajjiżna fosthom l-oqsma tax-xogħol u s-saħħa. Dwar l-qasam tax-xogħol il-Prim Ministru Robert Abela irrimarka l-ħidma eċċezzjonali ta' dan il-Gvern li permezz tagħha rnexxielu jisalva l-impjiegi f'pajjiżna. Dan permezz ta' miżuri mill-Pjan ta' Reġenerazzjoni Ekonomika fosthom il-Covid Wage Supplement li issa ġie estiż sa Marzu li ġej. Hawnhekk il-Prim Ministru Abela spjega kif mhux biss ġew salvati l-impjiegi iżda saħansitra fl-aħħar 4 xhur naqas il-qatt f'pajjiżna. F'Ġunju naqqasnieh b'154. F'Lulju b'289 oħra. F'Awwissu b'309 oħra. Settembru 287 ruħ oħra li naqsu mill-qatt. Mill-ewwel sa 18 Ottubru 147 oħra. Kemm verament għandna għax inkunu kburin. Spjega wkoll kif dan jikkumpara mal-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista f'ċirkostanzi ferm aktar faċli. F'nofs pandemija, kull ġurnata 9 persuni li ma kellhom xogħol sabu x-xogħol. Dawk huma l-fatti. Taħt l-aħħar gvern tal-Partit Nazzjonalista bla pandemija. Kull jumej persuna kienet titlef ix-xogħol. Dak l-aqwa żmien ta' qabel l-2013. Madankollu, minkejja s-suċċess sabiex mhux biss dan il-Gvern jippreserva l-impjiegi iżda anke jnaqqas il-qatt, il-Prim Ministru Abela fisser l-importanza li ta' dan il-Gvern lil-qasam tas-saħħa f'pajjiżna. Fil-fatt hawnhekk il-Prim Ministru Robert Abela kritika l-inkonsistenza ta' Bernard Gregg dwar il-pandemija fosthom bil-ħatra ta' kumitat magħmul minn deputati nazzjonalisti. Għal-beraħ qal li jrid jagħmel kumitat li jissorvelja u jiskrutinja l-supretendent tas-saħħa. Kumitat li jiġi fuqha. Għandek jew m'għandekx fiduċja fiha. Għandek jew m'għandekx fiduċja fiha. Il-Prim Ministru elenka dak li għamel il-Gvern mill-aspett ta' saħħa brabta mal-pandemija. Fost oħrajn spjega kif il-Gvern Laburista għalla l-ispiża fil-pagi fis-saħħa pubblika b'19 miljun euro fis-sena. Dan fil-waqt li s-sena d-dieħla din se tiżdied b'22 miljun euro oħra. L-ispiża fuq pagi fis-saħħa pubblika fl-2013 fl-aqwa żmien skont intom kienet 177 miljun euro. Dis-sena tafu kemm se tkun telet? 309 miljun euro. Is-sena d-dieħla se tkun 331 miljun euro, aktar mid-doppju. Id-doppju tal-li kienet fl-2013. Fl-allowances, Gvern Laburista wkoll għamel passi ta' ġugant il-qudiem kif minn 44 miljun euro taħt gvernijiet nazzjonalisti għal-jom għal 111 miljun euro. Dwar ix-xhur li ġejjin f'kuntest ta' pandemija, il-Prim Ministru Robert Abela qal li huwa kuraġġuż u mhux beżan. Kuraġġuż għax naf li protett mill-aqwa settur ta' saħħa li qatt kellna f'pajjiżna. Għax għandna l-aqwa Ministru tas-Saħħa li qatt kellna f'pajjiżna. Għax għandna l-aqwa supretendent tas-saħħa wkoll. Għax għandna l-aqwa tobba, l-aqwa nurses, l-aqwa ħaddiema fil-qasam tas-saħħa. Dwar il-pandemija l-Prim Ministru Robert Abela irrimarka d-diffikultajiet kbar li għadda minnhom il-pajjiż fl-aħħar xhur, diffikultajiet li ġebu magħhom deċiżjonijiet mill-aktar ebsin. Messaġġ ieħor minn għandu bar l-istess qalli talaqniex għax issallabna u għandna l-familja. Ħassejt ħafna liħ. U ta' kuljum, Sur President, tittieħu daw id-deċiżjonijiet ibsin waħda wara waħda u taf li b'kull deċiżjoni li se tieħu se tweġġal xi ħadd f'dal-mument. Dejjem. Għandek setturi li se jkunu kuntenti, għandek setturi li se tweġġaħħom. Dik hija ir-realtà li lna ngħixu fiha sa minn Marzu.